Għal-moviment Żwieġ bla divorzju, id-divorzju ser iżid il-faqar għaliex il-persuni mhux ser ikunu jistgħu imantnu żewġ familji. Għal-moviment Żwieġ bla divorzju, kull fejn daħal id-divorzju żdiedu wkoll il-każijiet ta' vjolenza domestika. Il-moviment iżda ma kwotax mill-liema studju dan ġej. Iċ-chairperson tal-moviment Żwieġ bla divorzju Andrea Camilleri qal li l-moviment huwa wieħed sekulari u mhux reliġjuż, għalli dan il-moviment twaqqaf blan li juri l-benefiċċji ta' żwieġ dejjemi u l-effetti negattivi li kkawża d-divorzju barra minn Malta. L-Arċisqof ta' Malta Paul Cremona qal li qatt m'għandu jkun hemm attakki personali fuq min jaqbel mad-divorzju. Iżda qal li għan-nisrani hija missjoni li jxandar it-twemmin reliġjuż anke f'din il-kwistjoni. Monsinjur Paul Cremona qal li wara r-referendum il-Knisja jkun x'ikun ir-riżultat lesta li taħdem mal-politiċi sabiex tissaħħaħ il-familja. Fakkar kif 3 snin ilu huwa kien appella biex jissaħħu l-familji, iżda qal li huwa diżappuntat għal fatt li għadu ma sar xejn.